Filmati illi kiseb Net News juru l-post li fih qed jgħixu wħud mit-torok illi nġibu Malta biex jaħdmu fuq proġetti infrastrutturali, ħaddiema illi mhux talli tpoġġew jgħixu f'containers imma qar minn hekk f'barriera. Fil-bidu tax-xahar ħarġet l-aħbar li kienu mijiet it-torok illi nġiebu biex jaħdmu fil-kostruzzjoni. Din il-ġimgħa Net News żvela li l-ammont jista' jqarreb il-5,000 persuna bid-dettalji qatt ma ġew miċħuda min-naħa ta' Jobs Plus. Għal-bidu kien qed jingħad illi 2500 ħaddiem mit-Turkija se jinġibu f'Malta biex jaħdmu fuq sensiela ta' proġetti ta' kostruzzjoni madwar il-pajjiż f'dik li qed titqies bħala mossa oħra li se ġġib lejn Malta nfluss f'daqqa ta' barranin. Din il-mossa tal-Gvern kienet żvelata mit-Times of Malta. Jidher iżda li dan l-ammont kien approssimattiv ferm għaliex iċ-ċifra proprja ta' ħaddiema torok se tkun qed tqarreb il-5,000 influss ta' 5,000 persuna f'daqqa li ħafna minnhom skont is-sorsi li tkellmu magħna se jintużaw biex isir il-proġett tal-flyovers tal-Marsa. Issa dan l-istazzjoni jinsab f'pożizzjoni li jiżvela biċċa oħra minn din is-saga, hekk kif ikkonfermajna li wħud minn dawn il-ħaddiema barranin tpoġġew jorqdu f'containers li ġew mqiegħda apposta f'barriera qrib l-ajruport. Net News ma kellux aċċess għal dan il-post u għalhekk ma stajniex nikkonfermaw b'mod indipendenti x'tip ta' faċilitajiet għandhom it-torok f'dawn il-containers u jekk hemmx il-livelli rikjesti mis-sanità.